3, 2, 1, action. Scout TV hija tema magħżula s-Summer Camp annwali li ta' kull sena jorganizzaw il-Mosta Scout Group, waħda mill-akbar Scout Groups ġewwa Malta. Din il-ġimgħa 120 Scout minn 200 inaqdu flimkien sabiex qattaw 9 tim jikkampjaw fil-waqt li jagħmlu diversi attivitajiet li b'xi mod jew ieħor ikun qed jgħinhom kemm fil-ħiliet tagħhom u anke l-ħajja ta' kuljum. Matul din il-ġimgħa l-Scouts minn Beavers sa Leaders qed jipparteċipaw f'varjetà ta' attivitajiet bit-tema ta' Scout TV iħaltu l-kreattività, l-avventura u l-iżvilupp tal-ħiliet. Tema li għażilna hija Scout TV u allura kull attività li qed nagħmlu, kull proġett li qed nibnu għandu x'jaqsam ma' din it-tema. Għandna torri twit ta' Parsi wa Television Tower, għandna l-bandiera wkoll imżejna t-tema, it-tfal meta għamlu l-activities u l-crafts ukoll għamlu crafts relatati mat-tema. Attività oħra kienet relatata ma' MasterChef, ġifieri minn flok sempliċement sajru għax jista' jkun hemm idea ta' cookout li jsajru barra, imma din id-darba it-tema kienet Scout TV, allura l-attività kienet fuq MasterChef. Huwa qal l-impenn tal-leaders huwa li joħloq ambjent sigur u varjat fejn it-tfal u żgħażagħ isibu fejn qattaw ħin ta' valur flimkien. L-end goal tagħna mhux biss li jitalmu dawn il-ħiliet scoutistiċi, imma li tru dawn l-affarijiet jitalmu ċertu ħiliet oħra bħal responsabilità, teamwork, leadership. U fil-ħajja tal-lum huwa iktar importanti minn qatt qabel li tfal nabbuhom dawn il-ħiliet biex jekk Alla jrid ikunu l-irġiel u n-nisa tagħda biex flimkien nikkreaw dinja aħjar. L-iktar ħaġa li tik pjaċir? Li nagħmel ħbieb ġodda u ninaqgħad ma' u nitgħallem affarijiet ġodda. X'qegħdin tagħmlu bħalissa jli? Issa qed nagħmlu qisu television żgħir biex għada għandna l-campfire u nistgħu nużaħħa biex nuri il-truppa l-scouts kollha what we're going to perform. Permezz tas-Summer Camp il-Mosta Scout Group joħloq esperjenzi li jkabru l-konfidenza fil-waqt li l-Scouts innifisom japprofittaw mill-camp biex jitalmu, jikkolaboraw u fuq kollox jieħdu gost. Il-camp jintemm b'atmosfera ta' sodisfazzjoni u enerġija b'kulħadd iħares il-qudiem għal dak li jmiss fil-vjaġġ tagħhom bħala Scouts.